20 miljun euro u 40 skola. Dan huwa l-programm ta' investiment ta' manutenzjoni fl-iskejjel, xogħol li qiegħed isir fil-perjodu tas-sajf qabel tibda s-sena skolastika ġdida. Samuel Formosa, ċermen tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada, tkellem dwar ix-xogħol li għaddej. Aħna mixin programm tajjeb, kien programm estensiv ħafna, beda f'Ġunju u qed niviżiġew li nlaħqu sew sa Settembru. Issib filgħodu l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo żar ix-xogħol li qed isir fit-tnejn minn dawn l-iskejjel. L-Iskola Luigi Prezzjosi f'Pembroke li se tinbidel fi Skola Sport u l-Iskola Sekondarja tal-Bniet f'Bormla. L-Iskola Sport se tibda tilqa' fiha studenti tal-Iskola Nazzjonali tal-Isport. Hawn ix-xogħol qed isir b'investiment totali ta' €1,600,000 euro. L-ewwel fażi tax-xogħol kienet tinkludi rinnovar tal-bini b'nefqa ta' €300,000 euro. Ix-xogħol fuq it-tieni fażi jinkludi bini ta' sala, faċilitajiet sportivi kif ukoll faċilitajiet edukattivi. Ix-xogħol fuq din il-fażi se jitlesta fl-2015 u din l-iskola mistennija tilqa' fiha mal-225 tifel u tifla. Ix-xogħol ta' manutenzjoni fuq l-Iskola Sekondarja ta' Bormla qed isir b'investiment ta' €2,100,000 euro. Fost ix-xogħol f'din l-iskola hemm il-bini ta' blokka ġdida. Din l-iskola se tilqa' fiha madwar 500 tifel u tifla mill-ewwel u tieni sena tas-sekondarja. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo tkellem dwar kemm ix-xogħol ta' manutenzjoni kien meħtieġ. Biżżejjed ngħidlek li kemm f'din l-iskola u kemm f'iskejjel oħra sibna problemi serji ta' sigurtà fejn kien hemm soqfa tal-asbestos, fejn kien hemm soqfa li kienu kundannati u xorta kienu jidħlu fihom studenti u għalliema. Dawn issa kollha qed jitneħħew. Iżda xogħol ta' manutenzjoni ma jsejjibx biss l-aspett ta' sigurtà. Ma minn barra dawk l-aspetti ta' sigurtà qed naraw li jkollhom faċilitajiet sportivi, li jkollhom faċilitajiet għal laboratorju ta' xjenza, laboratorju tal-informatika, tal-computers biex kemm jista' jkun l-istudenti tagħna u l-għalliema tagħna jsibu ambjent sabiħ li fih jistgħu jedukaw irwieħu.